Gvernijiet nazzjonalisti ilhom sa mill-1999 u għedu li se jaqilbu l-ġenerazzjoni tal-elettriku miż-żejt tal-gass. Iżda minkejja li minn dak iż-żmien kien hemm mill-inqas 3 okkażjonijiet differenti pajjiżna baqa' qatt ma qaleb għall-gass u minflok il-gvern ta' Lorenz Gonzi daħal għal spiża ta' kważi 200 miljun euro fuq il-power station tal-BWSC li taħdem bl-aktar żejt li jniġġes. Fl-aħħar ġimgħat ħarġu dettalji dwar ħlasijiet ta' commissions fuq ix-xiri taż-żejt b'emails velati juru li kien hemm laqat bejn il-kumpanija trafigura li tbieħ iż-żejt lil Ena Malta, l-aġent Malti tagħha u l-Ministru Austin Gatt. Waqt Breakfast News fuq One l-avukat Austin Bencini jgħid li huwa ovvju li trid tintrefa' responsabilità politika għal dan l-iskandlu. Mhux ovvja li r-responsabilità politika trid tinġar mill-Ministru, mill-Kabinet, mill-Prim Ministru għal kwalunkwe skandlu li jiġi provat. Ir-responsabilità politika tinġar minn xi ħadd. Issa, fl-limu l-istadju hija kwistjoni ta' dibattitu. Austin Bencini jgħid li anki student tal-liġi tal-ewwel sena jaf li mill-att kostituzzjonali huwa ovvju li l-politiċi għandhom iġorru l-konsegwenzi għal każijiet bħal dawn. Bencini jgħid li r-responsabilità politika trid tinġar anki jekk il-Ministru ma kienx jaf li għaddew commissions ta' miljuni ta' euro fix-xiri taż-żejt mill-Ena Malta. Mill-att kostituzzjonali. Anke l-student tal-ewwel sena jgħidlek li anke il-Ministru ma kien jaf xejn, anke jekk il-Ministru hi xi ħaġa li jgħid laqqas tajt kont il-responsabilità. U min hu jista' jkun Gvern Nazzjonalista jkun velocità, il-Ministru li seta' kien responsabbli dak iż-żmien, seta' kien għax il-fatt qed joħorġu. Ministru, kol Tonio Fenek ukoll, hemm Austin Gatt. Il-Ministru, ir-responsabilità politika tal-Ministru se tirriżulta, forsi da joħorġu iżjed emails, forsi joħorġu iżjed fatti, sa jiġi mument iva li wieħed jista' jitlob isma' int. Anke jekk inti personalment ma kontx involut, isma' ġorr ir-responsabilità politika.